Wara l-kritika mill-kap tal-Partit Nazzjonalista li l-Prim Ministru nesal kollox lill-bdiewa Maltin, fl-aħħar il-mexxej Laburista Muscat iddeċida li jsellem lill-bdiewa fid-dawl tal-ħsarat li ġarbu wara l-maltemp tal-aħħar sigħat. Fost in-nies inqas insemmu jew naħsbu fuqhom bħalissa huma l-bdiewa. Il-bdiewa bħalissa jkun qed issiru ħsarat kbar fuq l-uċuħ tar-raba. U dan mhix kwestjoni li inti kollok ħsara u terġa' tibda mill-ġdid. Dan il-wiċċ tar-raba tkun ħsibu għal numru ta' xhur għandek il-dik u daqqa waħda jekk tkun jew bis-silġ li kellna jew ċertu rieħat jew ċertu elementi oħra dan jkunu tilfu kollox. Waqt l-intervista fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Laburista, Muscat kompla billi tkellem dwar is-sistema ta' trasport pubbliku fejn uża l-maltemp bħala skuża li il-karozzi tal-linja mhux qed jgħaddu fil-ħin. U faħħar ix-xogħlijiet li saru fl-iskola ta' Marsa Scala li oriġinarjament kienet tifforma parti mill-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali tal-2013. Madankollu huma rrefera bl-ebda mod għal kif l-istudenti qed jirċievu l-lezzjonijiet f'containers għax l-iskola ta' San Pawl il-Baħar għadha ma tletstitx. Jew jekk il-gvern għandux idea meta ħadd titlesta l-iskola primarja tal-imsida. Fid-dawl tad-diversi permessi li l-gvern qed jagħti minn żmien għal ieħor għal pompi ġodda tal-petrol, Muscat irrikonoxxa li fil-futur qrib mistennija żieda fl-ammont ta' karozzi li jaħdmu bl-elettriku. Tantu hekk li kommetta ruħu li eventwalment kull karozza li tiġi importata għandha tkun b'din it-teknoloġija. Madankollu rrikonoxxa l-pis li wieħed jista' jsib bħalissa sabiex jiċċarġa dawn it-tip ta' vetturi. Pratikament xelt ħanagħmel paragon li forsi wieħed jista' jifhem isek xelt xi air condition meta inti mhux biex tkun komdu inti biex tgħin l-ambjent. Imma m'għandniex sistema li permezz tagħha min ħajku qed jiċċarġja l-karozza d-dar ikollu xi tariffa partikolari. F'parti qasira tal-intervista, Muscat għamel referenza għat-toroq li mistennija jinġibu f'pajjiżna. Fil-waqt li ċaħat li dawn se jitqiegħdu f'tinet m'għamel rebda referenza jekk dawn mhux se jitpoġġew f'containers, kif żvelat fl-aħħar jiem minn Net News. Fil-fatt hu baqa' pass lura milli jgħid jew jikkonferma fejn dawn se jkunu qed joqogħdu. Sadattant fi stħarrija li ħareġ il-Partit Nazzjonalista qal li Muscat ħoloq kriżi huwa stess meta ddeċida li jkabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni flok bil-produzzjoni u dan bla pjan fit-tul. Dan il-mudell ekonomiku qed joħloq diffikultajiet u problemi f'bosta setturi fosthom l-infrastruttura, trasport u l-ambjent u l-pagi. It-tkabbir tal-popolazzjoni bla rażan qed wassal cheap labor u biex il-prekarjat qed jerġa' jolli rasu, dan kif qaltlu wkoll bint il-Perid Mintov l-ekonomista Jana Mintov li dan il-mudell ekonomiku mhux wieħed tajjeb għal ġid tal-ħaddiema u għal pajjiżna.